Persuni b'demm rari ħafna jistgħu serħu moħħhom dwar l-eventwalità ta' x'intervent mediku dan għaliex maħżun se jkun hemm id-demm li huma għandhom bżonn. Dan permezz ta' apparat speċjalizzat u friża li kapaċi tippreserva d-demm għal tul ta' żmien u li jista' jiġi utilizzat minn dawk il-persuni li għandhom demm rari. Pass deskritt bħala wieħed kbir meta wieħed iqis li sa ftit xhur ilu dan it-tip ta' demm kellu jinġib minn barra l-pajjiż bi proċess komplikat. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn żar il-post fejn qed tinżamm il-magna u anke l-friża li se tippreserva d-demm f'temperatura ta' 80 grad taħt iż-żero. Jennifer Cornthwaite mara li għandha demm rari ħafna u li ftit xhur ilu spiċċat tilaba mal-mewt minħabba l-biża li ma setax ikollha trasfużjoni ta' demm, esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan l-investiment li fi kliema ta' serħan il-moħħ għas-snin li ġejjin. This machine for me is a life-saving machine because now any minor operation, any accident, anything for my future, there will be blood available stored here for me. So it is really a happy day. Id-direttur tad-Dipartiment tad-Demm Alex Akulina fisser kif dan l-apparat il-ġdid se jagħmel ħajja iktar faċli għal dawk in-nies li jkollhom bżonn demm rari. Jekk jien għandi grupp ta' demm rari u ta' 70 sena ħajkolli bżonn hip replacement, illum saret xi ħaġa komuni ħafna, jekk m'hemmx demm jien ma sax nagħmel hip replacement. Hekk tiġi għax id-demm tiegħi huwa rari ħafna. Mela jista' jkun bżonn juża lihom. U jista' jkun bżonn juża nies oħrajn li għandhom ma dan id-demm ukoll mhux daqshekk komuni. Jekk jien għandi pereżempju 1% tal-popolazzjoni Maltija li għandhom dak il-grupp partikolari ta' demm, jew anke inqas minn 1%, 0.5%, ma tantx tansib id-demm jaqbel miegħi malajr. Imma jekk jien għandi diġà ta' nies oħrajn minn dak il-1% diġà qiegħed ifriżat hemm, jiena ħansibu dan id-demm available hemmhekk. Id-demm merfuħ fil-friża jista' jinżamm sa 10 snin wara u jista' jintuża mhux biss minn dawk li jkunu taw id-demm rari, iżda anke minn persuni oħra li għandhom demm rari huwa kompatibbli mad-demm riservat.